Kap 5. Wara dan, il-Lut kellhom festa u Ġesu tela Ġerusalemm. F'Ġerusalemm ma' ġenb il-menqa tal-Bib tan-Naġġ hemm bini b'5 loġoġ li bil-Ludi jgħidulu Bezzata. F'dawn il-loġoġ kienet toqgħod kotra ta' morda, omja, zopop u mifluġin. U kien hemm raġel li kien ilu 38 sena marid. Ġesu raħ qiegħed hemm. U meta sar jaf li kien ilu marid dak iż-żmien kollu qallu: "Trid tfieq?" "Sinjur," wieġbu l-marid, "m'għandix min jitfani fil-menqa x'in jitqanqal l-ilma. Għax waqt li nkun sejjer jien, ħadd ieħor jinżel qabli." Qallu Ġesu: "Qum, aqbad friexek u imxi." Minnu fih dak ir-raġel fieq, qabad friexu u beda miexi. Dakinhar inserta kien is-Sibt. Għalhekk il-Lud qalu lil dak li kien fieq: "Is-Sibt illum u ma jiswix iġġorr friexek." Iżdu weġibhom: "Dak li fejjaqni qalli, aqbad friexek u imxi." Huma staqsewh: "Min hu dan il-bniedem li qallek aqbad u imxi?" Iżda l-imfejjaq ma kienx jaf min kien, għax Ġesu laħaq warra billi hemmhekk kien hemm ħafna nies. Wara mbagħad Ġesu sabu fit-tempju u qallu: "Ara, issa fieqt. Qis li ma tidnibx iżjed biex ma jiġrilek xi ħaġa għar." Ir-raġel telaq u mar għand il-Lut jagħtihom l-aħbar li kien Ġesu li fejqu. Għalhekk il-Lut ħraxu għal Ġesu għax f'jum is-Sibt kien jagħmel ħwejjeġ bħal dawn. Imma Ġesu qalilhom: "Missieri għadu jaħdem sa issa, mela naħdem jien ukoll." U minħabba f'hekk, il-Lut wisq iżjed minn qabel bdew ifittxu li joqtluh, mhux biss għax kien jikser is-Sibt, imma wkoll għax lil Alla kien jgħidlu missieru u jqis ruħu daqs Alla. Ġesu qabad u qalilhom: "Tassew tassew ngħidilkom li l-iben ebda ħaġa ma jista' jagħmel minnu rajħ jekk ma jarax li l-missieru jagħmilha. Għax il-ħwejjeġ li jagħmel il-missier jagħmilhom l-iben ukoll bħalu. Għax il-missier li l-iben iħobbu u jurih kull ma jagħmel, anzi ħwejjeġ akbar minn dawn jurih ħalli jkollkom biex tistaġbu. Għax bħalma l-missier qajjem lill-mejtin u jagħtihom il-ħajja, hekk ukoll l-iben jagħti l-ħajja lil dawk li jritu. Il-missier ma jagħmel ħaq minn ħadd, imma ħalla f'idejn l-iben biex jagħmel il-ħaq kollu hu, biex kulħadd jagħti ġieħ lill-iben bħalma jagħti ġieħ lill-missier. U min ma jagħtix ġieħ lill-iben, anqas ma jagħti ġieħ lill-missier li bagħtu. Tassew tassew ngħidilkom li min jisma' kelmti u jemmem f'min batni għandu l-ħajja ta' dejjem u ma jsirx ħaq minnu, imma għadda mill-mewt għall-ħajja. Tassew tassew ngħidilkom li tiġi siegħa, anzi issa hi, meta l-mejtin jisimgħu il-leħen tal-iben ta' Alla u dawk li jisimgħuh jgħixu. Għax bħalma l-missier għandu l-ħajja fih innifsu, hekk ukoll ta' lill-iben li jkollu l-ħajja fih innifsu u tah ukoll is-seta li jagħmel ħaq għax hu bin il-bniedem. Tistaġbux b'dan. Tiġi siegħa meta dawk kollha li jkunu fl-oqbra jisimgħu leħnu u joħorġu. Dawk li jkunu għamlu t-tajjeb qumu għall-ħajja, imma dawk li jkunu għamlu l-ħażin iqumu għall-kundanna. Jiena ma nista' nagħmel xejn minnu rajja. Il-ħaq nagħmlu fuq dak li nisma' u l-ħaq li nagħmel jien huwa ġust, għax jien ma nfittix ir-rieda tiegħi imma r-rieda ta' min batni. Kieku jien kelli nagħti xhieda fuq innifsi, ix-xhieda tiegħi ma kinitx tkun minnha. Hemm ħadd ieħor li jagħti xhieda fuqi u jien naf
li x-xhieda li jagħti fuqi hu minna. Intom battu tistaqsu lil Ġwanni u hu ta' xhieda l-verità. Mhux għax jien għandi bżonn ix-xhieda ta' bniedem, imma qiegħed ngħidilkom dan għas-salvazzjoni tagħkom. Għax dak kien musbieħ jixal u jiddi, u intom għal ftit ridtu tifirħu bid-dawl tiegħu. Iżda jien għandi xhieda akbar minn dik ta' Ġwanni. Għax l-emejjel li tan il-missier biex intemmhom, jiġifieri dawk l-istess emejjel li jien qiegħed nagħmel, jixhdu għalija li kien il-missier li batni. U dak li jagħti x-xhieda fuqi huwa dak stess li batni, il-missier, li intom laqgħat smajtu leħnu u lanqas rajtu l-bixra ta' wiċċu. U l-kelma tiegħu ma tinsabx fikom, għax intomx temnu lil dak li huwa bat. Intom tistudjaw l-Iskrittura għax taħsbu li fiha hemm il-ħajja ta' dejjem. Din tagħti x-xhieda għalija. U għandana kollu ma tridux tiġu għandi biex ikollkom il-ħajja. Jiena ma nieħu ebda glorja mill-bnedmin, imma jiena lilkom nafkom. Naf li l-imħabba ta' Alla ma tinsabx fikom. Jiena ġejt f'isem missieri u intom ma lqajtunix. Jekk ħadd ieħor jiġi f'ismu stess, intom tilqgħuh. Imma kif jista' jkun li temnu, intom li tieħdu l-glorja mingħand xulxin, waqt li xejn ma tfittxu l-glorja li tiġi mingħand Alla waħdu? Xejn la taħsbu li se nkun jien li nakkużakom quddiem il-missier. Dak li jakkużakom huwa Mosè, li fih qedtu t-tama tagħkom. Għax kieku kontu temnu lil Mosè, kontu temnu lili wkoll, għax Mosè fuqi kiteb. Imma jekk intom ma temnux dak li kitbilkom hu, kif se temnu dak li ngħidilkom jien?